B'investiment ta' aktar minn 900,000 € konfinanzjati minn fondi Ewropew tpoġġew 4 automated border control gates fl-ajruport. Dawn il-bibien li l-passiġġiera jgħaddu biex jitilqu u jiġu minn pajjiżna ser jwasslu għal maniġġjar aktar sigur u strett fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Waqt żjara fil-Mitjar Malti, il-Ministru għall-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri spjega kif dan l-investiment huwa xi oħra ta' kif minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija, ir-ritmu tax-xogħol ma waqafx, fost aħrajn brabta mas-sigurtà tal-pajjiż. Assiguraw li fil-waqt li nkunu siguri anke fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, naraw anke li nfaċilitaw li vjaġġar lejn iż-żona Schengen. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zinzot Soppardi qal li permezz dan l-investiment pajjiżna se jkun jisaħħaħ aktar is-sigurtà hekk kif din it-teknoloġija se tassisti l-Pulizija u uffiċjali tal-immigrazzjoni f'xogħolhom. F'dan ir-rigward dan il-proġett jirrigwarda id-dħul u ħruġ minn pajjiżna permezz ta' mezzi aktar teknoloġiċi li jkomplu jgħinu biex nissalvagwardjaw is-sigurtà kif ukoll insaħħu dan il-qasam hekk importanti għal pajjiżna.